kif intom tfal? Qed nara li llum qed tużaw ħafna ilma biex tnadfu. Tafu fejn imur l-ilma maħmuġ wara li tużawh? Mhux fid-drenaġġ. Iva, fid-drenaġġ. Imma eżattament tafu x'infissru meta ngħidu fid-drenaġġ? Imur il-baħar. U veru li meta narmu l-ilma maħmuġ li nkunu żgħajna, fl-aħħar mill-aħħar jispiċċa biex imur il-baħar. Iżda qabel, dak l-ilma bis-sapun jew mit-toilet irid jgħaddi minn proċess biex ma jagħmilx ħsara lill-ambjent. Iżda qabel xejn, irridu nifhmu ftit x'inhu eżattament l-ilma li jispiċċa fid-drenaġġ. Ovvjament, hemm l-ilma tat-toilet li jkun fih Poo and paper. eżatt l-iskart tal-bledmin u t-toilet paper biodegradabbli. Dan nirreferu għalih bħala black water. Imma fid-drenaġġ jispiċċa wkoll l-ilma li nużaw meta ninħasslu, naħslu ħwejjeġ jew naħslu Il-platti. U l-art. dak l-ilma nsejħulu grey water għaliex ikun fih is-sapun u kimika oħra li nużaw biex innatfu. L-ilma mormi jispiċċa fil-katusi tad-drenaġġ u permezz ta' pompi jew bil-gravità jimxi lejn wieħed mill-impjanti ta' drenaġġ li għandna f'Malta u Għawdex. X'isir fl-impjant tat-drenaġġ? Meta d-drenaġġ jasal f'impjant, dan jgħaddi minn diversi proċessi biex jitreħħa kull materja solida. Imbagħad, l-ilma li jkun fadal jiġi trattat sabiex jinneħħew kimiċi li jekk jispiċċaw fl-ambjent jistgħu jagħmlu ħsara kbira. Wara dawn il-proċessi, it-time shot imur fil-landfill. Fil-waqt li l-ilma trattat ikun jista' jintefa' l-baħar. Dan ma jagħmilx ħsara lill-ambjent tal-baħar. Le, għaliex l-ilma trattat ma jkunx fih kimika jew kontaminanti, ikun ilma ċar li meta jintefa' fil-baħar jidħol fiċ-ċiklu naturali mingħajr ma jagħmel ħsara. Ara x'li ħajkun hemm fil-baħar? Il-kontrarju, għaliex l-ilma jiġi trattat la jkun hemm riħa u laqqas tniġis. Fil-fatt, Malta kienet l-ewwel pajjiż fil-Mediterran li beda jittratta d-drenaġġ kollu qabel jintefa' l-baħar. U llum il-baħar tagħna tant sar nadik li għandna ħafna bajjiet li għandhom Blue Flag. Blue flag xi tkun? Blue Flag hu ċertifikat internazzjonali li jingħata meta bajja tkun nadifa u sigura. Ara x'ħassra dak l-ilma kollu? Jispiċċa fil-baħar? Veru. U għalhekk li l-lum il-ġurnata, minflok narmu fil-baħar, idin naraw kif nagħmlu biex dak l-ilma nippurifikaw aktar biex kun tajjeb ħalli jintuża mill-bdiewa. X'inhu? Dak mhux ilma maħmuġ. Tiftakru meta semmejna kif l-ilma mielaħ ikun ippurifikat fl-impjant ta' reverse osmosis? Iva. Bl-istess mod, l-ilma trattat, jiġifieri li hu tajjeb biex jitħallat mal-ilma baħar, qed ngħadduh minn filtri bħal ta' reverse osmosis biex nipproduċu ilma nadif u sikur li bdiewa jistgħu jużaw sabiex ikapru l-frott u l-ħaxix tagħna. Qabel il-bdiewa kienu jużaw l-ilma mill-akwiferi biex isaqqu l-għeliq tagħhom, iżda llum ħafna bdiewa qed jużaw inqas minn dan l-ilma għax issa qegħdin jużaw l-ilma li jiġi mid-drenaġġ ittrattat. Dan insejħulu New Water. Il-mama wara li s-sajjar tuża l-ilma tal-borma biex issaqqi. Dak l-ilma fih nutrienti li jkunu ġabru fl-ilma waqt it-tisir u li huma tajbin għall-pjanti. M'għandniex narmu fid-drenaġġ. Tafu semmuli affarijiet oħra li m'għandniex narmu fid-drenaġġ? Iż-żejt Is-seba? u l-pulloli. Tajjeb, ftakru u għajdu l-ġenituri li mediċini, żejt tal-ikel jew tal-karozzi, fdal tal-ikel, ħmieġ tal-annimali u annimali mejta, affarijiet tal-iġene personali, wera u pestiċidi qatt m'għandhom jintefgħu fid-drenaġġ. Kemm hu importanti li noqogħdu attenti x'nitfgħu fid-drenaġġ? Jien qatt ma kont naf li d-drenaġġ jista' jkun riżorsa wkoll. Saħħa tfal, jien se nħallikom għaliex irid imur niltaqa' mal-ħbieb tiegħi tar l-oħra u morru naħslu xi ħwejjeġ. Ciao! Dan il-proġett u parzjalment finanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.